70% tal-Maltin qalu li jinsabu f'sitwazzjoni tajba fl-impjieg tagħhom. Dan ħareġ minn studju tal-Eurobarometru ikkommissjonat mill-Kummissjoni Ewropea li sar bejn Jannar u Frar li għadda u li ġie ippubblikat it-tnejn. Dan huwa 4% iżjed minn dak li ħareġ fl-istħarriġ preċedenti fl-Eurobarometru tax-xitwa 2021. Is-sitwazzjoni f'pajjiżna hija aħjar mill-medja tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, hekk kif din hija ta' 60% din tfisser differenza ta' 10%. F'dan l-istħarriġ tal-Eurobarometru ħareġ ukoll kif 60% tal-Maltin huma sodisfatti bl-ekonomija tal-pajjiż. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, dan hekk kif hija 39%. Din tfisser differenza ta' 21%. Dwar l-irkupru ekonomiku, 77% tal-Maltin jemmnu li sas-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija tirkupra, dan filwaqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 71%. Dan l-istħarriġ ikompli ma' dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea li qalet li Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fl-Eurobarometru ta' April ħareġ ukoll kif kważi 60% tal-Maltin jaħsbu li s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija tajba, dan filwaqt li fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea huma ftit iżjed minn 40% li jemmnu li s-sitwazzjoni f'pajjiżhom hija tajba. F'dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif aktar minn 90% tal-Maltin għandhom fiduċja fil-ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Hawnhekk il-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 14% anqas minn dik f'Malta. Filwaqt li meta mistoqsija dwar il-miżuri li ttieħdu mill-Gvern sabiex irażżan il-pandemija, 66% tal-Maltin wieġbu li kienu sodisfatti. Filwaqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 16% anqas mir-rata ta' Malta. F'dan l-Eurobarometru ħareġ li l-poplu Malti huma fost dawk l-aktar imlaqmin bil-booster għal kontra il-COVID-19. Dan hekk kif kważi 80% tal-Maltin wieġbu li ħaddu id-doża addizzjonali. Hawnhekk ħareġ ukoll kif kważi 50% tal-Maltin għandhom fiduċja fil-Gvern Malti. Dan bid-differenza tal-medja Ewropea hekk kif il-fiduċja fil-Gvern hija ta' 12% anqas. Hawnhekk iżjed minn 80% tal-Maltin wieġbu li jħossuhom bħala ċittadini tal-Unjoni Ewropea, waqt li kważi 80% tal-Maltin qalu li l-pakkett ta' irkupru mill-fondi Ewropej huwa effettiv sabiex jgħin fl-irkupru tal-pandemija. F'Settembru li għadda, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet sejħet il-pjan ta' Malta bħala l-iżjed wieħed ambjentali.